21 rikonoxximent, 21 persuna illi tul is-snin għamlet unur lil pajjiżna, kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna. Dan kien il-qofol tal-avveniment annwali One Tribute illi jittella nhar is-Sibt li għadda f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi. Spikka fost l-oħrajn ir-rikonoxximent li jirċieva Monsinjur Viktor Grech għall-ħidma li wettaq fil-Caritas, mogħti mill-mexxej Laburista Joseph Muscat. ċittadin Ewropew tas-sena 2012. Nirrikonoxxu lil Monsinjur Viktor Grech. Rikonoxximenti oħra ingħataw lis-sopran Miriam Gawci, Ira Losko, id-duo Tanisha u l-grupp ta' mużika etnika tribali, il-koll fil-qasam mużikali. Matul is-serata ppreżentata minn Clara Juice, One Tribute irrikonoxxa wkoll lill-imprenditur ewlieni f'Malta Morris Mizzi, kif ukoll lil Norman Hamilton tas-sem twil tiegħu fix-xandir. Iċ-Chairman ta' One Productions Jason Micallef fil-waqt li jirringrazzja lil daw kollha li kienu involuti f'din iċ-ċelebrazzjoni qal ukoll li l-istazzjon One huwa l-unika stazzjon f'pajjiżna li jtella serata nazzjonali ta' dan it-tip bilan li jirrikonoxxi dak kollu li huwa Malti. Is-suċċess f'One Tribute ta' Sibt li għadda kien waqsu minn fit-tnejn li huwa ta' soddisfazzjon u kbirija kbira għalina il-koll li naħdmu f'One illi nkunu kapaċi li ntellaw serata nazzjonali kif kienet ta' Sibt li għadda u t-tieni soddisfazzjon huwa li meta tara diversi artisti u bosta personaġġi nazzjonali Maltin illi kisbu suċċess għalihom infushom u barra mixtuta taħt saqaf wieħed u għandna lura jirrikonoxxi dik il-ħidma li kienu għamlu fil-passat hija sodisfazzjon doppju. Ma naqasx l-ispettaklu waqt is-serata bis-sem tal-band Winter Moods kif ukoll il-kantanta Taljana Irene Fargo. Is-serata se tixxandar fuq One fid-29 ta' Deċembru li ġej fis-6:30 ta' filgħaxija.